Iċ-ċentru Laburista taż-Żejtun inawgura wirja li se tkun miftuħa fit-tmiem din il-ġimgħa bl-isem ta' 75 propju fl-okkażjoni tal-75 anniversarju mill-ftuħ tiegħu. Din il-wirja tagħmel parti mill-varjetà ta' attivitajiet li wieħed jista' jattendi għalihom waqt l-edizzjoni ta' din is-sena ta' Żejt iż-Żejtun. Fost l-affarijiet esebiti f'din il-wirja hemm diversi oġġetti li kienu proprjetà tal-eks Prim Ministru mexxej Laburista l-Perit Domingo Mintoff, inkluż ħwejjeġ, il-bastun u l-pipa minn kollezzjoni personali. One News żar iċ-ċentru Laburista taż-Żejtun fejn seta' jassisti għall-aħħar preparamenti qabel ma tinfetaħ uffiċjalment din il-wirja. Tkellimna mal-President tal-Kumitat Lokali taż-Żejtun Brian Xikluna fejn spjega li ħafna mill-affarijiet esebiti se jidhru għall-ewwel darba li żgur se jintoġbu min-nies. U għadda l-appell tiegħu għal dawk li beħsibhom imorru Żejt iż-Żejtun sabiex jifqu sal-każin Laburista tal-lokal u jżuru din il-wirja. Nappella biex dak li jkun jiġi u jsegwi din il-wirja, jiġi magħna għada. Hija wirja unika ħafna mill-affarijiet kif edna qatt ma ntwerew qabel u probabbilment jista' jkun li ma jerġgħux jintwerew. Din il-wirja se tkun miftuħa s-sibt mis-6 ta' filgħaxija il qudiem.